Illum nagħmlu t-tifkiri ta' San Ġwan Apostlu Evanġelista. San Ġwan twieled fil-Galileja madwar is-sena 6 wara Kristu. Missieru kien sajjied jismu Zebedew. Ġwanni ħuħ San Ġakbu l-Kbir ġew imsejħin minn Ġesu biex ikun dixxiepli tiegħu. Mid-diera kellhom karattru fuq tagħhom. Darba resqu lejn Ġesu qalulu: Ma'allem, irridu li dak li nitolbuk tagħmilulna. Darb'oħra meta s-Samaritani ma laqgħux Ġesu, dawn it-tnejn saqsewh: Mulej, tridx ngħidu lin-nar jinżel mis-sema u jeqridhom. Madankollu Ġesu kellu mħabba kbira lejn dawn iż-żewġ aħwa u San Ġwan kien id-dixxieplu l-maħbub ta' Ġesu. Huwa kien preżenti fit-trasfigurazzjoni ta' Ġesu fuq l-Għolja Tabor, meta Ġesu qajjem it-tifel ta' Ġajru, fl-agonija ta' Ġesu fil-Ġetsemani. Flimkien ma' Pietru kien magħżul biex iħejji l-aħħar ikla. Dik l-ikla kien ħdejn Ġesu b'rasu ma' sider Ġesu. Kien ukoll l-uniku fost l-Apostli li għalkemm kien l-iżgħar fosthom baqa' mal-Madonna taħt is-salib meta Ġesu kien imsallab sakemm miet u difnuh. F'ħadd il-għid Ġwanni mar jiġri flimkien ma' San Pietru lejn il-qabar ta' Ġesu u emmen li Ġesu kien qam mill-mewt. Kien ukoll l-ewwel wieħed li qara fil-Ġesu jixruxtaħ dejn il-baħar ta' Tiberje. Huwa miet f'Efesu l-aħħar fost l-Apostli meta kellu madwar 94 sena.